It-traduzzjoni u d-dinja awdjoviżiva jiltaqgħu flimkien permezz ta' sottotitular u dubbing. Żewġ oqsma li huma relevanti ħafna għal pajjiżna, anke jekk il-prattika tagħhom għadha mhix komuni. Is-sottotitular, id-doppjaġġ u l-voice-over nistgħu ngħidu li huma il-metodi ewlenin ta' traduzzjoni awdjoviżiva. X'inhi traduzzjoni awdjoviżiva hija meta jkollna prodott awdjoviżiv, produzzjoni awdjoviżiva, u noffru traduzzjoni f'lingwa oħra ta' dak li jkun qed jingħad. Ħanieħdu dal-programm bħala eżempju. Mela dan huwa programm Malti, jien nitkellem bil-Malti, u nixtiequ pereżempju li nilħqu telespettaturi li ma jifhmux bil-Malti, jista' jkunu residenti lokali jew inkella barranin jew nixtiequ nesportaw il-prodott biex anke min ma jifhimx il-Malti jkun jista' jsegwi l-programm. U nistgħu nagħmlu dan permezz ta' sottotitli. Jiġifieri issir it-traduzzjoni wara r-recording ta' programm issir it-traduzzjoni ta' dak li jiena nkun qed. Imbagħad it-telespettaturi jaraw bil-miktub jaraw il-kliem bl-Ingliż jekk aħna nażlu pereżempju l-Ingliż bħala lingwa mira u jaqraw it-traduzzjoni naħa t'isfel tal-iskrin. Fil-każ ta' doppjaġġ u voice-over dak huma metodi differenti għax l-telespettaturi flok jaqraw it-traduzzjoni fuq l-iskrin huma jisimgħu it-traduzzjoni. Jiġifieri dejjem wara jsir recording tal-programm dejjem issir it-traduzzjoni ta' dak li jkun intqal, imbagħad ikun hemm atturi, ikun hemm nies li jirrekordjaw it-traduzzjoni u telespettaturi imbagħad fil-każ ta' voice-over jisimgħu żewġ vuċijiet. Jisimgħu il-vuċi tiegħi li qed nitkellem bil-Malti imma tkun vuċi fl-isfond, il-volum ikun baxx, mentri tinstema' l-vuċi oħra bl-Ingliż li tkun qed tgħid li tkun it-traduzzjoni ta' dak li jiena qiegħda ngħid bil-Malti. Il-doppjaġġ tarġa' jmur oltre għax il-vuċi tiegħi titneħħa kompletament u minflok il-vuċi tiegħi jkun hemm biss il-vuċi bl-Ingliż. Imma fil-doppjaġġ tkun taqbel mal-movimenti ta' xuftejja. Ġifieri dan il-metodu sottu nużaw għall-finzjoni fil-films u mhux għall-programm bħal dan. So the old Pope has finally gone to St. Peter's. I'll bring him along. Let's bury him then. That's it. L-iktar li qed jinħass il-bżonn hawn Malta bħalissa huwa l-bżonn għas-sottotitli. Issa Malta jista' jkollna bżonn 3 tipi ta' sottotitli. Mela l-ewwel nett l-eżempju kif li semmejt qabel, programm bil-Malti, qed nitkellem bil-Malti u noffru sottotitli bl-Ingliż. Tieni nett jista' jkollna prodotti programmi f'lingwi oħra, apparti l-Ingliż, Taljan, Spanjol, Franċiż, u f'dak il-każ nistgħu noffru sottotitli bil-Malti. Imbagħad jista' jkun ukoll li noffru sottotitli fl-istess lingwa, jiġifieri ma jkunx hemm traduzzjoni mill-lingwa l-oħra, imma jekk pereżempju dan huwa programm bil-Malti, nistgħu wkoll noffru sottotitli bil-Malti u dan isir għal raġuni partikolari għax inkunu rridu nilħqu wkoll persuni neqsin mis-smigħ, jiġifieri biex noffru esperjenza iktar inklusiva. Dawn ovvjament sottotitli jista' jkunu għodda għat-tagħlim tal-lingwa, għat-tagħlim tal-Malti. Si un payo apunta de pistola, entra con una careta de Mickey Mouse a cualquier lado, la peña va a pensar que está colgado, que va a liar una puta carnicería, ¿sabe por qué? Porque las armas y los niños son una cosa que no se juntan nunca, papá, ¿sí o no? Visto así sería más peligroso. L-ewwel qed naħseb li importanti li nsemmu li issa hemm persuni kwalifikati li qed jistudjaw it-traduzzjoni audiovisiva, ġifieri importanti li dan ix-xogħol jagħmluh persuni esperti. It-traduzzjoni audiovisiva hija professjoni u trid issir mill-professjonisti. Din tot għat-traduzzjoni ġenerali mhux biss għat-traduzzjoni audiovisiva. Għax hemm ċertu parametri, hemm ċertu standards, hemm ċertu tekniki, hemm is-sinkronizzazzjoni wkoll li sija fil-voice over kemm fis-sottotitli trid issir mit-tradutturi. Ġifieri jekk aħna rridu nixtiequ prodotti ta' kwalità huwa importanti li dan ix-xogħol jagħmluh professjonisti. Dan l-aħħar bħala parti mir-riċerka tiegħi
ipproponejt linji gwida għas sottotitli inklużivi kemm bil-Malti kemm bl-Ingliż f'kuntest Malti għal kuntest Malti u dawn il-linji gwida huma disponibbli huma pubblikati fuq sit elettroniku huma disponibbli għal stakeholders lokali, għal filmmakers, għal producers, tradutturi u dan biex dejjem kemm jista' jkun inħeġġeġ min jaħdem f'dan il-qasam u speċjalment min jaħdem fil-qasam tax-xandir biex kemm jista' jkun infittxu u noffru dawn is-servizzi b'mod partikolari il-sottotitli inklużivi biex dejjem kemm jista' jkun nilħqu firxa dejjem iktar wiesa ta' telespettaturi u noffru esperjenza kemm jista' jkun inklużiva. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.